Huwa biss gvern ġdid nazzjonalista li joffri serħan il-moħħ quddiem l-isfidi li qed iħabbat wiċċu magħhom il-pajjiż bħalissa. Hekk sostna f'intervent telefoniku l-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt il-programm Analiżi kif kien qiegħed jitkellem dwar is-sitwazzjoni ta' drenaġġ fil-baħar u kif ukoll dwar il-qtuħ tad-dawl. F'intervent minn Għawdex fejn qed tkompli l-ħidma man-nies tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Gregg sostna li rigward il-problema tad drenaġġ, gvern ġdid nazzjonalista mhux ser jarmi id-drenaġġ fil-baħar. Dan għaliex bħalma sar qabel taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti ser isiru l-investimenti kollha meħtieġa. Filwaqt li sostna li gvern laburista preżenti qiegħed jarmi l-investiment kollu u mhux qiegħed jimxi mal-istandards Ewropej. Għandna wkoll diversi postijiet fejn l-istess gvern qiegħed jarmi id-drenaġġ fil-baħar u jaf li qed jagħmel dan u dan ilu jagħmlu għal diversi xhur. Kuljum jarmi id-drenaġġ mhux trattat fil-baħar. Għandna gvern li reġa' ħadna lura 25-30 sena. Għandna gvern li rema l-investimenti kbar illi jagħmlu gvernijiet nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li rigward tuħ eċċessiv tad-dawl li kellna matul dan ix-xahar tafa' stress kbir fuq in-negozji ta' pajjiżna, b'detriment fuq l-ekonomija ta' pajjiżna u fuq is-setturi ekonomiċi tagħna u fakkar kif il-qagħda ekonomika taffettwa lil kull Malti u Għawċi. Dan apparti kriżijiet oħra fejn residenti madwar Malta u Għawdex kellhom iqattaw sigħat twal bla dawl f'nofs mewġa kbira ta' sħana li laqtet l-Ewropa. U għalna x'qed jiġri? Qed ibatu n-nies, qed ibatu l-vulnerabbli, l-pazjenti, l-anzjani, it-tfal, il-persuni b'diżabilità, qed ibatu t-turisti, qed ibati s-sit tan-negozju, qed ibati min jinvesti, qed ibati kulħadd. Tortu kapriċċ ta' Prim Ministru illi qiegħed hemm biss għall-gallerija. Bekk fl-isfond ta' din il-kriżi, il-miljuni misruqa qegħdin jibdew jinħassu dan għaliex bihom setgħu saru investimenti kbar sabiex Malta ma tkunx f'din is-sitwazzjoni. Dan fil-waqt li fakkar ukoll kif in-nuqqas ta' pjanar ta' kif ser nelevaw l-ekonomija qed iħossu kulħadd. Mistoqsi dwar il-kriżi li għandna fis-settur tas-saħħa Bernard Gregg fakkar kif in-nuqqas ta' pjanar dwar it-tkabbir fil-popolazzjoni u s-serq tal-miljuni bil-konċessjoni tal-isptarijiet ħallew is-settur jereq l-isfel. Ukoll tis-saħħa x'jagħmel gvern nazzjonalista. U rejna meta konna fil-gvern bnejna sptar state of the art. Il-poplu kollu Malti u Għawċi kien moħħu mistrieħ li kellu sptar li għadih, sptar ta' kwalità, servizz ta' kwalità, ta' toppa, tan-nurses, tal-carers, tal-assistenti kollha, tal-ħaddiema kollha fil-qasam tas-saħħa inkluż dawk il-professjonisti illi huma anki anċillari għal dan is-servizz tas-saħħa kollha. Kemm huma kulħadd kien qed jagħti servizz enormi. Illum dawn kollha għadhom jagħtu servizz enormi. Imma l-infrastruttura falliet. M'hemmx biżejjed spazju għaliex? Għax kabru il-popolazzjoni mingħajr ma investew. Anzi kif qed ixxaħmu u serqu flus il-poplu, serqu wkoll il-flus minn fuq magna tal-kanċer. Innifshom jistħu. Bernard Gregg għalaq l-intervent tiegħu billi sostna li ser ikompli jaħdem u jiltaqa' man-nies ta' kuljum sabiex jekk il-poplu jogħġbu jafdel Partit Nazzjonalista fit-tmun tal-pajjiż, Gvern Nazzjonalista ġdid ikun jista' jifhem x'qed iħossu n-nies b'kuntrast mal-Gvern Laburista preżenti.